40% tal-flus li l-Gvern għandu jiġbor f'Malta f'multi tal-qrati u f'ħlasijiet oħra huma kkunsidrati bħala li ma jistgħu jinġabru qatt. Fis-sħariġ li għamel l-Uffiċċju tal-Awditur Ġenerali sab li l-Gvern għandu jiġbor ftit aktar minn 12 miljun euro u nofs f'multi tal-qrati u fi ħlasijiet oħra, iżda 5 miljun euro minnhom huma kkunsidrati bħala li ma jistgħu jinġabru qatt. Jibqalek 7 miljun euro u nofs f'multi li l-Gvern għadu ma ġabarx. 300,000 euro ilhom biex jinġabru aktar minn 15-il sena. Miljun euro ilhom biex jinġabru bejn 10 u 15-il sena. Miljun euro ieħor ilhom biex jinġabru bejn 5 u 10 snin. 2 miljun euro oħra ilhom biex jinġabru bejn 2 u 5 snin, waqt li kważi 3 miljun euro oħra ilhom anqas minn 2 biex jinġabru. L-Uffiċċju tal-Awditur Ġenerali sab ukoll li mal-miljun euro f'multi tal-qrati ikkunsidrati bħala li ma jistgħu jinġabru qatt huma multi li għandhom jitħallsu minn individwi li mietu. 3,000 euro oħra f'multi jridu jitħallsu minn nies li l-Awditur Ġenerali jgħid li ħadd ma jaf x'sar minnhom.